Bis-swit l-Iskola Nazzjonali tal-Isport u l-ilwien ikkuluriti tagħha insibu monument li għandu lan li wassal messaġġ, monument li huwa xogħol oriġinali ta' Anthony Darmanin. Il-monument kien ikkummissjonat mill-Fondazzjoni tal-Iskejjel Tagħda biex jikkumplimenta l-binja. Magħmul minn ħadit galvanizzat, il-monument huwa magħmul minn tlett figuri separati b'isem differenti li jissimbolizzaw id-determinazzjoni u l-impenn u l-pilastri tas-suċċess. L-artist is-Sur Anthony Darmanin spjegalna li rrid xi ħaġa oriġinali kif ukoll personali li tmur lil hinn mit-tradizzjonal ma rridx l-ovvju. U jien ma xtaqx li jkun xi ħaġa jew xi ħadd qed jaqbes jew xi ħadd qed jilgħab bil-futbol u x'inhu, xtaqt xi ħaġa personali. Infatti it-title ta' dal-monument huwa Impenn, Detrminazzjoni u Suċċess. Ta' kuljum għal 6 xhur sħaħ huwa kien imur josserva u jiggwida l-ħaddiema tal-Motherware Limited illi kienu qed jaħdmu l-ħadit li sawar din l-opra tal-arti. Biċċa xogħol li għall-istudenti li jkunu deħlin ta' kuljum għal ġurnata fl-Iskola tal-Isport għandu jkollu messaġġ ċar ħafna. Impenn għax tażel li tixtieq f'ħajtek. Alla volja xi kultant tmur kontra l-kurrent. Għandek determinazzjoni għax waqt li għaddej il-kors, waqt li għaddej li tixtieq dejjem jaqalan toppi u daqqa mort tajjeb u daqqa mort ħażin. Fem? U suċċess huwa xi ħaġa ġenerali, suċċess għalax tajt mill-għalqa li żrajt u rajt il-frott. U di hija wkoll suġġett li għandu x'jaqsam għal kull tip ta' oġġett f'ħajtu.